Jienu binti sfajna vittmi ta' frejma politiku illi sar minn forzi mudlama li kienu qed jimmiraw lejn il-Ministru Chris Fern. Ek iddikjarat dik li kienet tlit il-leminija ta' Chris Fern Carmen Chantar, meta fl-aħħar sigħat irreaġixxiet pubblikament għar-rapportaġġ tal-OCCRP fejn ikkonfermaw illi ta' Stewart ifabbrikaw fake news kontra nies li kienu qed jikkunsidrawhom kontrihom. Chantar tajt li din ma kienx sempliċi antipatija minnaħa ta' Stewart Healthcare, iżda dan kien frejma politiku. Bħal Chris Fern, anka Carmen Chantar marret ant il-Kummissarju Angelo Gaffa bilan li jkun magħruf minn huma l-forzi mudlama li jagħmlu dan kollu lila u lil binta kif ukoll id-deputat Laburista Chris Fern. Fid-dawl ta' dawn l-aħħar żviluppi l-editorjal tal-Malta Today spjega li din is-sitwazzjoni hija kollha kaġun tal-ħmiġ li jippermetta l-Gvern Laburista. Dan hekk kif fi kliem l-editur twissijiet kontra dan id-dil kienu ċari, iżda kienu injorati u redikolati. Bil-Malta Today tispjega li Chris Fern ma għandu jwaħħal fħat li fl-ex Prim Ministru u ex mexxej tiegħu Joseph Muscat. Dan għaliex l-istess kumpanija li ħalset il-miljuni sabiex tiġi fabbrikata storja fuqu hija l-istess kumpanija li ħalset il-flus lill-kumpanija Ecuter illi Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi kienu konsulenti tagħha wara li xeħtu r-reżenja tagħhom mill-Gvern u mill-Partit Laburista. L-editorjal jagħti raġun lil kap tal-Partit Nazzjonalista fejn spjega li Bernard Gregg kien korrett meta qal illi dawn l-aħħar żviluppi huma evidenza ta' stat mafjuż u għalhekk il-Gvern ta' Robert Abela għandu jirtira l-isfida li l-Gvern tiegħu qed iressaq fil-qorti għal każ illi fetħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien ma' Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija bilan illi jinġibu lura l-400 miljun euro misruqa mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi.